F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Konverzazzjoni bdiet, vera? Kejn, ġabdejna niddiskutu naqraw u bdejna nitolbu l-pariri. Għax, ovvjament ħan nitkellmu dwar l-lob tal-azzard, però naħseb bħali hemm ħafna nisem barra illi jaqbduhom vizzi. Illi, per eżempju, jiena ġili għattank hawnhekk għandi krejz nilab ir-roba tal-ramika. Ġifieri da għajjina mejta fis-sodda jnejjaqt jingħalqu qishom bix-xater u narġa' niftaħ ix-xater biex nilab għax tant. Ma tqumx flus, ma ntix tilab xejn, però xortija addiction, ġifieri nammetti għax tant nkun nixtieq li nilabha, hawn min jgħidlek nintefa' noqgħod nagħmel farming, hawn min jgħidlek nintefa'. Social media scrolling, sakemm torqod. Dik ukoll hija naħseb. Ma taqax forsi daqshekk. It is gaming imma without money. Ara, jekk ma tkunx tista' torqod mingħajrha, jekk ma tkunx tista' taħdem normali mingħajr ċertu lobiet, tista' tgħid li qed jinfluwenzawlek ir-rutina tal-ħajja tiegħek u tista' tgħid li huwa vizzju wkoll. Vizzju li forsi mhux qed innikżek finanzjarjament. Għalhekk ma jidħlux daqshekk problemi naħseb? Imma xi kultant in the long run tkun qed taffettwak dik il-ħarriera mentalment għaliex qed ngħidlek għax jiena naħseb li ikun aħjar li jsiru l-11 nofs il-lejl. U torqod u għajnejk u tagħmel dawk it-tmien sigħat wiegħda. Nisma' b'każijiet ukoll fejn persuni l-istess, għal xi raġuni u ieħor, ma jkunux jistgħu jorqdu they binge watch series jew films. Hemm mod tara episode u tagħlaq kif jgħidu x-shutters. U hemm mod fejn tagħmel sa satejn sa tlieta ta' filgħodu tispiċċa torqod sija satejn u terġa' tqum. Ġieli irrikorrew persuni għall-għajnuna f'dan il-qasam iktar milli għax il-problema hija tal-flus? Le, mbagħad jiġi vizzju. Le, ara, l-Ingliż jgħidlek everyone is an addict, ġieli qed tant ukoll u għandek raġun. Hawn min huwa addict għas-social media, hawn min huwa addict għas-sensiliet, hawn min huwa addict tax-shopping, hawn min huwa addict tax-xogħol, hawn min huwa addict tal-istudju. Jiena naħseb li importanti ħafna li ma nitalmux l-iskola. Stef, u llum il-ġurnata naħseb tajjeb li niftħu daqsxejn għajnejna. Importanti li jkun hemm bilanċ. Kif issib bilanċ? Mal-min li ngħixu f'bilanċ, mal-min li nsibu daqsxejn dik il-paċi interjuri. Llum il-ġurnata kważi naħseb tiswa l-flus. Kemm tisma' nies jgħidulek nixtieq insib daqsxejn paċi, nixtieq noqgħod daqsxejn għall-kwiet, nixtieq nitbissem, nixtieq nerġa' nibda nidħak. Għax għadda ħafna snin mingħajr ma taf x'int tidħak bid-dwejk. Saret iktar rari u naħseb? Daħlu l-teknoloġija ġabet magħha il-ħajja maġla, it-teknoloġija ġabet magħha ħafna kumditajiet, imma għandna nafsu daqsxejn il-break. Intellawna għal-handbrake, jekk il-ħajja tagħna qiegħda ddur ma' dak l-apparat teknoloġiku, għaliex ma nagħmlux sija mingħajru fil-ġurnata. Kapaċi nagħmlu sija mingħajru fil-ġurnata, mistoqsija. Ħalli ngħid ma nafx. Skont il-ġenerazzjoni, naħseb iktar kemm ġenerazzjoni l-kbira net ma naħsibx li għandhom dik il-bżonn daqshekk. Meħed, dan huwa suġġett kemm xejn antipatku u anke sensittiv. Fejn aħna trabbejna mingħajr apparat teknoloġiku u forsi kif il-ħaqna t-teens tagħna u inkella l-adulthood tagħna
ġie introdott l-apparat teknoloġiku. Illum il-ġurnata tfal tagħna trabbew twildu fl-apparat teknoloġiku, allura kif iħarsu huma il-lingwaġġ li huma jużaw, aħna ma nifhmux sfortunatament u tajjeb li nfittxu u li ninformaw ruħna. It-tfal tagħna ċertu lingwaġġ għaliex qed jużawh, x'qegħdin jaraw, ma' min qed jitkellmu. Hemm każijiet ta' cyberbullying fin-nofs, it-tfal tagħna kapaċi jirrikonoxxuh cyberbullying or they go with the flow, kif jgħidu. U jekk ikunu għaddejjin minn cyberbullying, jafu li min iridu jirrapportaw. Faċli, Stef, li nagħtu l-apparat teknoloġiku li tfal tagħna biex nqogħdu sija l-kwiet. Mhux hekk. Jiena kont ngħid il-babysitter, tiju niftakar kont nġorru miegħi programmi t-tifel dak iż-żmien u ntieħ il-tablet biex joqgħod kwiet il-babysitter. Iva. Il-kumdità hija dik li ħansemmi terminu żgħir instant gratification. Inti dak li tixtieq tara rajtu mill-ewwel u tmur għal xi ħaġa oħra. At a split second. Tqalleb social media scrolling u qisek ma tafx int qatt m'inti kuntenta, qatt m'int kuntent. U dawn ikonna reperkussjonijiet mentali żgħar kemm huma żgħar li ma' żmien kif qedlek fil-bidu jibda jammonta u ssib ħafna persuni, nerġa' nirrepeti sfortunatament, li tilfu l-kuntentizza ma' żmien. Jippruvaw iġibuha bit-teknoloġija, bil-posts, bil-likes, bil-follows. U aktar ma jkollok like, xi kultant il-likes ma jtukx il-kuntentizza. Biex anka nidħlu iktar il-wol ta'kom bħala Responsible Gaming Foundation. Għadda kif għatt inti stess, kulħadd huwa addict. Però meta ħan irrealizzaw li dak l-addict illi qed imiss mal-logħob, allura kif jiddimostra, kif juri li għandu verament problema? Yes, kif naqilbu għall-logħob tal-azzard kemm online u kemm land-based. Land-based f'kazino online fil-websites ta' operaturi tal-logħob liċenzjati Malta. Il-logħob tal-azzard, il-vizzju, l-eċċessività, ftit li xejn għandha reperkussjonijiet fiżiċi, kif dejjem nirrepeti. Imma reperkussjonijiet emozjonali, mentali huma ħafna. Għandek eżempju preokkupazzjoni esaġerata ta' ġukatur li kull meta jilgħab idaħħal f'moħħu preokkupazzjoni li se jitlef. Din il-preokkupazzjoni twassal għal ansjetà eċċessiva, għal dwejjaq, għal depressjoni. U sa dan it-tant xorta jibqa' jilgħab bil-ħsieb li... Għax dejjem il-moħħ jgħidlek forsi nerba' ħud id-darba. Bil-ħsieb fażull ħanejtek li qed jikkontrolla l-istrateġija tal-logħba, hemm ħafna ssib min jgħidlek jiena tant labt li naf f'liema ħin, f'liema numru kif u x'fatta meta kulħadd jaf li it's completely random. Barra l-preokkupazzjoni għandek sfortunatament l-aljenazzjoni. Inti qed tilab ta' sikwit sa dan it-tant qed taljena ruħek mill-ħajja reali, mill-ħajja tax-xogħol, qed taljena ruħek mill-ħajja tal-familja tiegħek. Mir-responsabbiltajiet. Mir-responsabbiltajiet, proset. Dik il-ħolma għal-famuża rebħa sfortunatament iddaħħal il-ġukatur f'ħolma li qatt ma ssir realtà. U meta jidħol f'dik il-fażi ġukatur, f'dik il-fażi ta' patoloġija, it-twieq ta' responsabilità tintilef kompletament. Il-ġukatur ma jibqax responsabbli. U tajjeb il-ġukatur jirrealizza f'dak il-mument li joj jiena ninsab f'saram u għandi bżonn is-support. Illum il-ġurnata il-ġukaturi jidħlu f'saram finanzjarju, jidħlu f'azzjonijiet illegali bħal l-użura pereżempju, ġieli semmejnija, hija pjaga soċjali. Imma mhux biss
jiena kull meta nattendi intervisti bħal daw Stef, nipprova nwassal il-messaġġ li il-persuni jimbarru ma bnedmin tad-demm u l-laħam, kulħadd huwa bniedem tad-demm u l-laħam u kulħadd jiżbalja. Is-support qiegħed hemm, tkun kuraġġuż biżżejjed biex mhux biss taħseb fik imma taħseb fil-persuni tal-madwar tiegħek u hemmhekk tittamel dak il-kuraġġ biex tfittex is-support. Nisimgħu xi ħadd li jkun anke forsi nkunu qegħdin naraw xi film u jgħidlek nitkellem fuq l-alkoħol li jkunu addict tal-alkoħol u jgħidulek once an addict anke jekk ikunu għamlu l-programm u ġew rehabilitati, always an addict. Tot tal-lob tal-azzard ukoll dik iva u naħseb għax kwalinkwe addiction. Ara, il-twieq għall-irkupru mhix faċli meta ngħidu once an addict, always an addict jisna qegħdin nittembraw persuna vizzja tal-omru. U jiena dik ma nħobbx nagħmilha. L-importanti li meta persuna jibda jfittex is-support, dak ifisser li jkun ammetta li qiegħed f'saram, li għandu vizzju u dik l-attività qiegħda tinfluwenzalu b'xi mod jew ieħor l-andament finanzjarju ta' ħajtu, l-andament mentali ta' ħajtu. Il-persuna avvizzjata għandha tingħata s-support jekk tfittixha u m'għandix bl-ebda mod tiġi ttimbrata f'liema sens qed nitkellem. Nisimgħu b'każijiet fejn il-ġukatur jiġi l-avvizzjat jiġi jittimbrat minn ġewwa l-familja stess. Naqtaw il-kuntatt kompletament mill-avvizzjat tat-tfal tiegħu. Nitfgħuh kompletament f'dell ikraħ għal kull ħaġa li jagħmel. Meta m'għandux ikun hekk. Għax tkompli taqsu mbagħad. Di, kompli taqsu u flok qiegħed tissapportjah, qiegħed tagħmillu ħajtu aktar diffiċli fil-twieq fil-perkors tiegħu għall-irkupru. Kejn, sakemm qed nitkellmu qegħdin jidhru n-numri għandek il-website hemm il-linja ta' support il-1777 il-ħsibu li meta nagħmlu dal-konverzazzjonijiet aħna ovvjament nwasslu l-messaġġ li hemm lajnuna kif qalinna Kejn u allura min jaħseb li jista' jibbenefika minn din lajnuna b'xejn għamlu kuntatt hemm diversi u hemm tim sieħ ta' nies, tim holistiku li jista' jagħti lajnuna tiegħu. Grazzi dejjem Kejn. Grazzi lilek, Stef. Il-bija tal-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Nerġgħu mor niffaċċjaw ix-xita. Ekku. Ekku, ma nafx waqfitx ta' tant imma Niffaċċjaw il-mewġ tal-ħajja kif Ekku, dik dejjem u jekk naqrek u naqrek naqal fuq naqal isfel kif dejjem ikun. Ekku.